Għal-stejjer differenti spiss nużaw ismijiet differenti bħal ħrafa, leġġenda, praspura, mit u novella. Imma x'inhi sewa sew id-differenza bejniethom? Fir-rokna li jmiss se nħarsu lejn il-ħrafa u naraw li ma huma l-karatteristiċi ewlenin tagħha. L-ħrafa bdiet storja orali għal fatt li kienet tingħat mal-poplu. Il-poplu kienu kemm adulti kif ukoll tfal. Tista' tgħid li huwa ġeneru ta' storja rakkontattiv għaliex kulħadd jista' jaqbad u jirrakkonta li fih li ma kellux storja vera. Fih tista' tgħid kienu jirrakkontaw b'karattri li mhumiex reali, karattri pereżempju ta' annimali, anke oġġetti li forsi jieħdu l-ħajja fihom u karattri li huma identifikabbli. L-ewwel qabel kollox huwa li l-plot huwa sempliċi. Il-plot b'plot qed nifhmu bih li huwa l-istorja. Meta ngħidu li huwa sempliċi mela l-karattri qatt ma jiżviluppaw fih. Tara li hemm struttura li hija identifikabbli għaliex tibda l-ewwel bil-karattru l-prinċipali nistgħu ngħidulu l-eroj jitlaq mill-villaġġ tiegħu. It-tieni fażi tkompli billi ikun hemm ċertu sfidi fejn hu jkun irid jellibhom u daw ikun għamilhom il-viljak, il-karattru l-ħażin. Wieħed kellu tliet titfal, ħolmu ħolma waħda li għandhom jagħmlu x-xini jimxi fl-art u jiżżewġu għand is-sultan. Telaq il-kbir u mar. Iltaqa' ma' mara xiha u qartlu: "Fejn inti sejjer? Sejjer nagħmel x-xini jimxi fl-art." Imela, inti tagħmlu? X'għandek fix-xkora? Ħbiss tal-ġimgħa. Tieni ħobża. Ħallini minnek. Jarrak l-ewwel pass li tagħti tikser driek. Kisru u ħadu ħant missier. Il-fustan iġralu pal-ħuħ. Kiser siqu u ħaduh ukoll. Mbagħad ikollna l-aħħar fażi fejn l-eroj ikun qed jegħleb l-aħħar sfida tiegħu, ikun qed jiltaqa' mal-viljak u hemmhekk jakkwista l-premju li jkun dejjem xtaq. Kellu s-sultan x-xini li bil-kemm kien iżhom fl-ilma, qallu issa għandek tmur u terġa' tiġi bih. Sejjaħ lil daka u qallu oqgħod bżaqqek il-fuq sakemm niġi. Dan qatt u dak mar u ġi. Is-sultan mela żewġu. Mar bla rusa għand ommu u għand missieru u marru joqogħdu mas-sultan. Nistgħu ngħidu li l-ħrafa għandha żewġ skopijiet. L-ewwel skop huwa li tagħti pjaċir, divertiment. U kif ukoll fl-istorja stess kun qed tgħaddi talima. Talima morali bejn it-tajjeb u l-ħażin. Li magħha l-poplu jkun jista' jassoċja magħha. Fost il-ħrejjef popolari għal-Maltin nistgħu ngħidu li hemm il-ħrejjef li ta' ġaħan, bħal pereżempju l-ġaħan u l-bib u l-ġaħan u l-flieles. Hemm ukoll xi ħrejjef ta' Eżopu li pereżempju hemm il-ħrafa taċ-ċawla u l-volpi, pereżempju. Madanhar kollu daw iktar huma jafuhom l-adulti, għaliex da' żmien ħafna mit-tfal huma iktar qegħdin joqorbu iktar għall-ħrejjef Ewropew. Pereżempju nistgħu nsemmu bħal Cinderella, magħrufa bħala ċ-ċikla nfusa. Ħrejjef nista' ngħid li huma popolari għal fatt li inti meta tirrakkonta storja fiha tinkludi kemm l-element fantastiku, kemm l-element maġiku, kif ukoll allegoriku fiha. Allura l-fatt li inti qed issawwar dawk fi-storja rakkontattiva kemm l-itfal u kif ukoll l-adulti tiġbdilhom l-attenzjoni fihom. Allura qishom ikunu qegħdin jistennewhom dawn it-tip ta' stejjer, fl-istess ħin qegħdin jitgħallmu minnhom ukoll. Huma parti mill-tradizzjoni Maltija, allura għandna nżommuhom bħala ġeneru orali importanti. Il-ħrejjef għandhom fascinu kbir fuqna, għax donnu miseħħu fi żmien u f'post għall-kollox differenti minn tagħna. Dan il-fascinu donnu jkompli jiżdied meta nisimgħu ħrejjef ta' pajjiżi oħra. L-awtur u poeta Emmanuel Mifsud
ħadem fuq l-addattament ta' ħrejjef mill-Polonja, mis-Slovakkja u mir-Repubblika Ċeka. Il-ħrejjef isaħru lil-ħafna nies naħseb jiena għal raġuni pjuttost ovvja li jitkellmu ħafna fuq il-ħajja tagħna u l-biżgħat tagħna. Barra minn hekk il-ħrafa dejjem tispiċċa b'mod pożittiv u allura isserħilna moħħna mill-biżgħat, mit-tensjonijiet illi ikonna fil-ħajja tagħna. Dejjem għandek il-ġlida bejn it-tajjeb u l-ħażin u naturalment it-tajjeb jispiċċa dejjem fuq in-naħa rebbieħa. Jina rrid naqleb għal Malti il-ħrejjef tal-pajjiżi Ewropej. Kelli dan il-proġett mal-Klab Kotba Malti biex nagħmlu din is-serje ta' ħrejjef minn pajjiżi differenti. S'issa wasalna għat-tielet ktieb biss mis-sensiela kollha li għandna ppjanata. Bdejna il-proġett mill-Ewropa ċentrali mbagħad l-idea li niftħu għall-periferiji. Naħseb li huma ħrejjef interessanti ħafna, illi barra li jirriflettu affarijiet li jinkwetawna fil-ħajja ta' kuljum u jinkwetaw lil ħafna minna rispettivament mill-liema reġjun ġejjin, ituna l-opportunità illi anka insiru mitħla ta' pajjiżi oħrajn. Adattament ma kienx għaliex jiena rrid nieħu l-ħrafa kif inhi. Issa ovvjament meta nitkellmu fuq il-kultura popolari bħalmija l-ħrafa, bil-fors illi se jkollok verżjonijiet differenti tal-istess ħrafa. Barra l-fatt illi hemm diversi ħrejjef ngħidu aħna rakkontati fis-Slovakkja illi ssibhom rakkontati b'xi differenzi żgħar fir-Repubblika Ċeka jew anka fil-Polonja. Jiġri l-ħrafa biex ngħidu hekk tinfirex ma tibqax f'reġjun partikolari. Jiena marriċ naddattom, jiena rrit nġibom bil-Malti skont kif smajtom minn nis tal-lokal. Fil-ġvjaġġi tiegħi spiss niltaq ma' nis u nitlobhom jirrakkuntaw li ħrafa minn pajjiżhom. Jew tnejn, jew jekk jistgħu jgħidu li anka iktar. Imbagħad ovvjament jiena nagħmel it-tiftix tiegħi u dan kull pajjiż ħassiblu volumi sħaħ ta' ħrejjef li ġew ippubblikati. Jiena ovvjament l-unika ħaġa li nagħmel jien hija illi nażel minn fost numru kbir ta' ħrejjef u mbagħad jew nirriproduċihom kif qalluhom li n-nies tal-lokal jew kif inhuma miktubin fl-oriġinali tagħhom fis-sens meta ġew ippubblikati l-ewwel darba. Jitrattaw it-temi ki dejjem tat-tajjeb kontra l-ħażin. Dejjem għandek temi rikorrenti tal-bniedem li jrid isib tweġibi tal-mistoqsijiet tal-ħajja, tal-bniedem li jivvjaġġa, tal-bniedem li jiltaqa' mad-destin. Imbagħad naturalment għandek sotto temi oħrajn li ssibhom. Waħda mill-affett li toħroġ ħafna minn daw it-temi hija it-tendenzi tas-soċjetajiet tagħna li jkunu sessisti pereżempju, li jkunu etisti pereżempju. Jiġri dawn issibhom komuni u hemm studji sħaħ ta' nies li studjaw il-ħrafa mhux sempliċiment irrakkuntawha illi joħorġu daw it-temi rikorrenti mill-ħrejjef ta' reġjuni differenti. Fl-2016, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu nidiet programm li permezz tiegħu bdiet tani mal-ħrejjef. Ngħidu aħna ix-xieħ Mitfun Ġolar, id-Dragun Draganti, Torsinella u Ċeklem Fusa, bis-sem ta' nies bħal Trevor Zara u l-Maestro Dominik Galia. L-għan tal-proġett rakkonti u li dejjem inkomplu nkatru nrawmu l-itfal tagħna fil-ħiliet tagħhom biex huma dejjem jiżviluppaw il-lingwa Maltija. Tajjeb li ngħidu li l-ħrejjef huma importanti ħafna għax huma jgħallmuna għandhom temi universali u fil-fatt anke jekk wieħed jara ħrejjef minn kulturi differenti jara xebħ kbir għax huma jidħlulek fuq temi u motivi u anke karattri li huma tista' tgħid komuni għall-esperjenza umana kollha. Għalhekk it-tfal billi nesponuha mal dawn it-tip ta' ħrejjef
jistgħu jitgħallmu jħossuhom anke dejjem ikomplu jedukaw ruhom u jitgħallmu minnhom. Żmien twil ilu, ix-xjuħ kienu jgħixu ħafna snin. F'pajjiż il-Bogħod kien hemm sultan li ħareġ ordni li meta x-xjuħ jagħlqu l-mit-sena u liedhom kellhom joħduhom ġar, jagħtuhom biss ftit ikellu xorb, ikaħlu d-daħla tal-qarb il-ġebel u jħalluhom imutu hemm ġew. Dan il-proġett jikkonsisti minn 8 ħrejjef tradizzjonali li ġew adattati mill-awtur maħbub għat-tfal Trevor Zara. Fosthom hemm il-ħrafa tax-xhur, il-ġkant u l-iskarpan u anke x-xieħ mitfun ġolar. U li sar aħna li provajna kemm jista' jkun żammejna l-ispirtu oriġinali ta' dawn il-ħrejjef. Issa barra li ġew adattati, dawn qegħdin verżjoni kemm ta' rakkont kif ukoll ta' rexta. Issa barra minn hekk ukoll b'lajnuna tal-kompożitur Dominic Gallia għal kull ħrafa inħalqot ukoll kanzunetta. Blirika wkoll ta' Trevor Zara biex dawn il-kanzunetti jisiltu t-tema ewlenija ta' dawn il-ħrejjef. Dawn il-ħrejjef huma jistgħu jiġu apprezzati minn kulħadd. Dawn jinsabu fil-fatt anke huma aċċessibbli għal pubbliku, imma aħna wkoll bħala Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu abbinajnihom ukoll ma' snin partikolari. Issa fil-fatt tajjeb ngħidu li kull skola tal-istat ta' Għawdex qegħdin jingħataw ukoll set ta' pupazzi li semejnihom Bertu Bettina. Issa dawn il-pupazzi qegħdin aħna nħeġġu u anke b'lajnuna tat-timijiet tal-Litteriżmu biex jistgħu jużawhom biex dawn dejjem iħadmu u dawn il-ħrejjef ikunu jistgħu jannimawhom b'dawn il-mod. Ġieli kollok tfal li forsi ma tantx jipparteċipaw imma li billi kollok il-pupazz huwa forsi dak iħossuhom iktar komdi u hija xi ħaġa anke meta tihom il-ħajja t-tfal jieħdu gost ta' xi ħaġa mhix tas-soltu u hemm ċerta maġija wkoll fihom. Dawn ir-rakkonti tajjeb ngħid li barra li ġew adattati għamilna wkoll tajnihom xena diġitali. U fil-fatt dawn jinsabu l-animazzjonijiet fuq l-istazzjon tal-Aġenzija fuq YouTube. Barra minn hekk wieħed jista' anke jżur il-paġna tal-Facebook Rakkonti u hemmhekk isib anke kemm is-siltiet kif ukoll dawn l-animazzjonijiet li wieħed jista' joqgħod jisma' u jieħu gost jarhom mat-tfal biex huma dejjem kif qedna ikomplu jisimgħu Malti. U il-Malti jkomplu dejjem japprezzaw anke it-tem u tradizzjonijiet tagħna. Illum il-ġurnata ngħixu f'dinja fejn barra ovvjament l-importanza tal-ktieb imma wkoll nafu li t-tfal huma wkoll esposti għal mezzi diġitali oħra u għalhekk nistgħu forsi b'dan il-mod hija għodda oħra edukattiva bil-Malti biex aħna mhux biss jekk forsi ħajmorru forsi fuq YouTube u jaraw xi videos jistgħu wkoll jaraw dawn it-tip ta' videos u jieħdu kost jisimgħu storja bil-Malti. L-iskarpan mexxa lil ġgant lejn it-tarf tal-bosk. U wara ftit u riħ girna f'nofs tagħlqa. Hemmhekk norqod jien ġo dik il-girna. Kollox sew! L-għodu għat-tajba! U l-ġgant telaq għal xogħlu. Kif tarani, iktibni, dan huwa l-irwol tal-modelli tal-kitba, għax jgħinuna niktbu kelmiet diffiċli, billi nħarsu lej kelmiet oħra. Ħafna drabi niffukaw fuq il-kitba tal-verbi blajn b'modelli bħal resaq, seraq u kiser, għal kelmiet bħal għamel, lab u baqa. F'dawn il-każijiet, l-għajn titniżżel fl-istess pożizzjoni tal-konsonanti likwida r. Fir-rokna tal-lum se nħarsu lejn xi modelli oħra. Din id-darba lejn modelli maħsuba għan-nomi. Waħda mill-kelmiet klassiċi li jħawduna
hija l-kelma żgħażagħ. Iż-żgħażagħ għandhom l-enerġija u s-saħħa li jaqilbu d-dinja. U xi drabi jaqilbu kollajn maż-żeta. Aktar u aktar billi flokajn waħda għandna tnejn. F'dan il-każ nistgħu nagħżlu bejn żewġ modelli. Nistgħu nużaw kemm il-mudell karkur kif ukoll il-mudell żarbun. Lajn imbagħad trid titqiegħed fil-pożizzjoni tal-konsonanti likwida r jew n sabiex nikdbu żagħżugħ fuq karkur jew żarbun. Żagħżugħa fuq karkura jew żarbuna. U żgħażagħ fuq krakar jew żraben. Jekk tużaw karkur jew żarbun, ibqgħu ċerti li fil-kidba tal-Malti tagħmlu passi kbar il quddiem. Nomi oħra blajni u blakka li ħawduna huma kelmiet bħal xogħol, sem u xahar. Spiss jiġri li dawn il-kelmiet jaqtawlna qalbna u minħabba fihom nieqfu minn xogħolna u ma nagħmlux semna u nqattaw xahrna. Allura x'se nagħmlu? Għal dawn it-tlet kelmiet u kelmiet oħra simili se nużaw il-mudell laħam. F'dan il-każ, l-għajn u l-akka se jitqiegħdu fil-pożizzjoni tal-konsonanti ħ. Jiġifieri se nikdbu xogħol, sem u xahar blajn jew blakka fin-nofs. Għal plural imbagħad naqilbu għal laħmijiet biex nikdbu xogħlijiet, imma rridu niftakru li l-plural ta' xahar huwa xahariet u li sem jieħu l-plural miksur isma. Il-mudell laħam jaqdina wkoll meta nemżu suffissi pronominali man-nomi, ngħidu aħna fil-każ ta' kelmiet bħal xogħli u xogħolna, semi u semhom, u xari u xarna, li jinbnew fuq il-mudelli laħmi u laħamna. Dan jgħodta l-bqija tal-pronomi personali. Ħanieħdu b'eżempju l-kelma xogħol: xogħli, xogħlok, xogħlu, xogħla, xogħolna, xogħolkom u xogħolhom jinbnew fuq laħmi, laħmek, laħmu, laħama, laħamna, laħamom u laħamkom. Is-sabiħ tal-mudelli huwa li b'kelma waħda tkun moħħok mistrih li tallimt tikteb ħafna u ħafna aktar kliem. U xi ngħidu għall-mudell laħam? Nistgħu nserħu moħħna li dan il-mudell se jaqdina dejjem u li jiswilna anke fi żmien ir-randan. Probabbli l-lingwa hija l-aktar logħba li nilagħbu biha bla ma nintebħu. Għax x'inhu mal-botti u r-risposti u ċ-ċajt jekk mhux logħob bil-kliem? L-illustratur Julien Malija, magħruf aħjar bħala Julinu, itraduċa dan il-logħob bil-kliem fil-illustrazzjonijiet. Diffiċli eżatti tifhem għalfejn ċ-ċajta hija umoristika jew le u għalfejn xi ħaġa toġobna, però naħseb fattur komuni fiċ-ċajt u fil-logħob bil-kliem huwa li dak li jkun jistenna tweġiba jew jistenna ċertu sekwenza ta' storja. Però mbagħad min qed jgħid iċ-ċajta jew il-wordplay ibiddel it-tifsira fl-aħħar, jiġifieri kun hemm dik in-naqra ta' twist li taħsad il dak li jkun u allura kun hemm dak l-effett umoristiku. Naħseb il-Malti hemm diversi minn dawk it-tip ta' tal-logħob bil-kliem, infatti esplorajt uħud minnhom fl-esibizzjoni li kelli fi Spazju Kreattiv f'April li għadda. Kien hemm sensiela fuq l-espressjonijiet bil-qlub, pereżempju, bħal ngħidu aħna qalb ta' qalbi li jiena interpretajt b'mod viżiv billi għamilt qalb kbira u qalb żgħir għall-ġofija, ġifieri miża id-diminutiv tal-qalb. U espressjoni oħra wkoll li użajt kienet nofs qalb. Fej ħatta b'mod letterali fil-pittura, letteralment ħallejta nofsa mhux lesta. Ġifieri iżni għamilta b'nuqqas ta' ħeġġa din il-pittura, ġifieri bdejta, però nofsa ħallejta kif kienet bli sketch. Apparti minn espressjonijiet Maltin ukoll isfruttajt ukoll ċertu links kulturali anke ma li mhumiex purament Maltin. Però il-puntatlu dejjem kien il-lingwa Maltija jew kliem ivvintat ngħidu waħda trumpant għall-argument li isa ċajta ta' nkunu żgħaru li tirreferi għall-ġenitali tal-infant. Jiena sfruttajta fil-pittura użajt il-tramp
użajt il-witch ta' Trump u tfajtu fuq il-jumfant vera. Però il-kombinazzjoni kulturali u linguistika hija l-fatt li l-emblema tar-Republicans hija infatti il-jumfant. So dik kienet kombinazzjoni li ma stajtx ma nisfruttax. Eżempju ieħor fej għandi l-obbligħ li wkoll huwa hija fil-pittura Spaceship fej naraw l-Luzzu li qed qiegħed barra mill-atmosfera, barra mid-dinja. Hemmhekk sfruttajt il-fatt li meta ngħidu Spaceship neħduha for granted x'inhu huwa Spaceship li huwa r-rocket. Mentri f'dal-każ permezz ta' l-arti viżiva qed nuri Spaceship imma qed nuri dajta fil-verità, qed nuri l-Luzzu li teknikament isu ġie eżiljat barra mill-atmosfera. Il-tema prinċipali f'din l-esibizzjoni kienet li kontrarju għal xogħol li għamilt fil-passat, il-punt ta' tluq ikun infatti il-titli. Hawnhekk bdejt bil-kontra minn kif ġeneralment dak ikun jaħdem. Jiġri kelli numru ta' titli, esplorajt ħafna alternativi fil-verità u kien hemm proċess ta' filtering u tibda tara tgħid idea forsi mhux daqshekk tajba jew oħrajn forsi jekk jinaqdu flimkien ikun aktar b'saħħithom. Kun hemm proċess ta' sketching, ta' riċerka, ta' kif forsi naf loop, pereżempju se tagħmel riċerka ta' kif tidher l-anatomija tal-qalb. Ikun hemm dak il-proċess ta' esplorazzjoni u mbagħad finalment il-fażi tal-aħħar hija infatti il-pittura. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Il-Sinn Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.